Iċ-ċentru interattiv ta' xjenza f'Malta L-Esplora klassifika mal-aqwa 10% fuq TripAdvisor. Sit infittax ferm minn turisti u Maltina rakkomandazzjonijiet dwar attrazzjonijiet turistiċi, storiċi u ristoranti. Il-kap tal-Esplora, Olaf McKay, iddeskriva rikonoxximent prestiġjuż li ngħata mit TripAdvisor 2024 Travelers' Choice Awards bħala wieħed li jirrifletti l-ħidma u d-dedikazzjoni maġuna mal-ħila u l-abbiltajiet ta' dawk li jfasslu l-eżebiti u jsawru l-esperjenzi għal-viżitaturi fl-Esplora. Aktar minn 200 eżebit huwa lan tagħna li nkomplu inkabru l-eżebiti hawnhekk ġewwa l-Esplora biex nolqtu firxa wiesa ta' etajiet. Insertajna l-aħwa Daniel u Miguel waqt iż-żjara li għamilna fiċ-ċentru. Għandhom 11 sena u 8 snin. Evidentament jissaħlu kull darba li jżuru dan iċ-ċentru. Jien nixtieq nsir pilota. Għaliex jogħġbok daqshekk inti? Għax għaw tal-aeroplani u nista' nikkontrollahom l-aeroplani sakemm qed għadu jtiru. Iċ-ċentru huwa popolari wkoll fost it-turisti tant li iżjed minn 200,000 persuna jżuru ċ-ċentru kull sena. Iltqajna mal-aħwa Sean u Anne Fitzgerald, Irlandiżi li għandhom 13 u 12 sena, waqt l-ewwel żjara tagħhom f'Malta fiċ-ċentru Esplora. Interesting and I learn a lot of facts and stuff from here. Yeah, it's really fun and there's lots of cool experiments for you to try in here. Rebecca Buttigieg li tuħsib tfassal eżebiti li jipprovdu għarfien dwar suġġetti pa' xjenza, teknoloġija, inġinerija u matematika bilan li trawwem kultura ta' kurzità u ta' immaġinazzjoni fost dawk li jżuru ċ-ċentru qalet li reviews mogħtija mill-viżitaturi jiġdu kemm iċ-ċentru qed ikun effettiv. Għat-toddlers, għat-tfal, għat-teenagers, u naraw li nolqtu l-bżonnijiet u x-xewqat ta' kulħadd b'mod konsistenti. Aħna nagħtu training lil kull membru ta' staff u training kun intensiv għax għandna bżonn inkunu nafu li kull membru tal-istaff jaf jitratta l-viżitaturi b'mod mill-aqwa. Fil-binja tal-Esplora u l-Esplora Planetarium ikunu organizzati diversi workshops u avvenimenti biex jikkumplementaw l-esperjenza tal-viżitaturi u ta' klassijiet tal-istudenti li periodikament iżuru ċ-ċentru.